Il-Partit Nazjonalista jemmen bl-aktar mod assolut fil-ħajja mill-konċepiment sal-mewt u għalek ma jistaqat ikun favur li l-abort ikun dekriminalizzat. Sosna dan il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek f messax li għanda fuq il-medja soċjali wara l-izviluppi li seħħew fl-ħar 24 zija. Bernard Grek insista favor li l-Partit Nazjonalista u għafavur li jittihdu l-mizuri meħtieġa għafavur is saxħa sessuali ta' kulħadd mingħajr ma tkun perikolata tal-ħajja tat-tarbija kemm qabel u anke wara it-twelit. Il Den il-pożizzjoni ċara tal-Partit Nazjonalista ħarġet wara li fil-Parlament ġi prezentat Private Members Bill biex l-abort jiġi dekriminalizzat. La-bozz tal Liġi mressa mid-Deputat Indipendenti Marlin Farrugia kien sekondat mill-Ex Ministru Laburista Godfre Farrugia, biex tissostanzja l-pożizzjoni tagħha, Marlin Farrugia qalet li Malta l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea li fija l-abort għadu mhux legali. Ftit minuti wara li tkellmet Marlin Farrugia, numru żgħar ta' attivisti favur l-Abort inġambru barra l-Parlament jappunġġjaw il-pożizzjoni tagħha minnaħal l oħra il-Partit Laburista baqa' fil-muta dwar din it-tema tant importanti. Intant dwar dan is suġġett tkellem ukoll ċis of’ ta' Malta Monsignor Charles J. Xikluna, illi fomelija li wassal il-ħamis filgħodu mis-santwarju tal melliha fankar li l-lom għanda dejjem tkun meqjusa bħala simbolu ta' ħajja u mhux ta' mewt. L-om jażiża għax tempju tal-ħajja mux tal-mewt, tal-ħajja. Monsignor Xiklona insista li kulħadd tirid li bħala soċjetà nimxu l-qudiem iżda ħarsin ta' drittijiet tal-mara qatt ma jistgħu jiġu osservati bil-qtil ta' ħajja innoċenti.